Għażla diffiċli, għażla li tqanqal ħafna emozzjonijiet iżda nkunu qed nonqsu jekk ma naffaċċjawx ir-realtajiet tal-lum, triq diffiċli imma l-ġid tal-Partit Nazzjonalista. Hekk stqar l-avukat Joseph Grech meta fil-bidu tal-Kunsill Ġenerali tkellem dwar l-għażla favur elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista biex din id-deċiżjoni tmur quddiem il-Konvenzjoni Ġenerali. F'elezzjoni għal kap ta' partit 50 ġimgħat li ġejjin u ċar li ser ikonna għażla sabiħa ta' kandidati u nies ta' talent li lesti jservu, li lesti jaqdu l-partit warajhom, li lesti jbidlu d-direzzjoni ta' dan il-partit, li lesti jerġgħu jagħmluh partit kredibbli, partit li jista' jerġa' ikun iva għaliex le, partit li jwassal biex jerġa' jkun hemm rebħa għall Partit Nazzjonalista. Huwa fakkar fi stħarriġ li juri li bit-tmexxija preżenti ma jistax ikollna suċċess fl-elezzjoni ġenerali, stqar illi u kull membru tal-partit ħatmu kuntent bis-sitwazzjoni li nsab fiha l-Partit Nazzjonalista. L-avukat Grech tenna li llum il-ġurnata ħadd ma jemmen li elezzjoni tista' tintrebaħ bit-tmexxija preżenti. Il-President tal-MZPN qal li u oħrajn għażel it-triq diffiċli tant il qed jiffaċċja anke passi dixxiplinari, iżda konvint li bil-vuċi tiegħu se jibqa' jwassal il-messaġġ li jemmen fih. Insista li hu jrid partit li jaspira u jispira u għalhekk it-triq loġika hi li mmorru għal elezzjoni miftuħa ta' kap biex niżiraw tama ġdida. Ħatmu akbar mill-partit u din hija l-aqwa għażla għall-avukat Grech għaliex b'din l-għażla biss nistgħu nerġgħu nsiru partit kredibbli.